xita sħana rħisfel fel ta' ikkaratterizzaw il-bidu tal-ġurnata, elementi li juma sinonimi mal l ta' Santa Maria, fenomeni li donnu kull sena jizom l-appuntamenti għaw lejlet il-festa Marijana il ta' nofsaw issu. Jekk ma tagħmil xita iżda sħab gris li jifforma f'dawn il-ġranet ta' qabel il-festa donnu jżomm ma' tradizzjoni antika tal-irejx. id tbassir tat-temp fil-jiem li għaddew ta' indikazzjoni ta' xita u fil-fatt hekk Samilħamijs ħamis fil-axija beda tila gris minn sinar għal fuq iqżer mal-tin sa kem tajt il-ġima fil ħodu għamnet xita f'xinħawi. Statistika publikata fuq il-sit multaweather.com tindika li bejn l-2006 u l-2008 fi xar ta' wissu ma kienet reġistrata l-ebda xita, l aktar wissu li kien fl-1997. Izdek il bdiewa ħadu għoz bl-ewel xita ta' s-sajf ta' fiddaq xejn min nixfa tal-li li mux l-istess jistajinat għad-dilettanti tal-festa. Gider li din is-sena pattit qari sa snin ta' qabel minħabba li l-ammontaxi ta' kien sostanzjali. Nisperaw li dan it-tibdil fit-teb ma' jħassarx il-preparamenti kollha ta' dilettanti tal-festa li jkunu s sena sħiħa jħejju għal dan il-jum biex jesponu la esibizzjoni ta' nar, tiżin, briju u mit-telf ħaġa oħra lill u viżitaturi oħra.